Sorsi jitkellmu ma' news indikaw li wara d-diskors tar-replika għal budget żdiedu sew il-manuvri interni fih dan il-Partit Nazzjonalista biex itneħħa Bernard Grech minn kap. Dan minħabba d-diżappunt ġenerali bid-diskors tiegħu li kien miktub minn l-istrateġista ġdid li għażel l-akkademiku George Vital Żammit. Kif kien diġà rapportat jirriżulta li ħafna fil-partit qed qablu s-sitwazzjoni ma' dik ta' qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 fejn il-kap kien twebbel ħafna bl-istrateġista Chris Pereġin u spiċċa tali l-Partit Nazzjonalista l-akbar telfa elettorali fl-istorja. Issa jirriżulta li ħafna mid-delegati nazzjonalisti qed jintefgħu iżjed wara l-imbottatura tad-deputat Awċi Alex Borg biex jieħu azzjonijiet aktar b'saħħithom ħalli jieħu post Grech. Borg għandu warah l-istess ċorma li kienet wara l-ex kap Adrian Delija li issa wkoll qed jinkwetaw iżjed bl-eventwali ritorn ta' Simon Busuttil fid-Dar Ċentrali. Fid-dawl li Roberta Mezzola aktar qed tindika li mhux interessata tiġi lura Malta, dawk li poġġew lil Bernard Grech biex iservi ta' kap temporanju tal-Partit issa qed jikkunsidraw biex minflok iġibu lura b'mod immedjat lil Busuttil. Is-segwaċi ta' Delija jemmnu li jekk jiġi lura Busuttil dan jagħmel minn kollox biex igeċċihom il-Partit Nazzjonalista u għalhekk qed jafsu fuq Alex Borg biex jidher aktar, kif fil-fatt qed jagħmel permezz tal-midja soċjali u biżjed okkażjonijiet mal-istess Delija. Żewġ teħdut ilu missier is-sieħba ta' Delija saħansitra ppubblika artiklu fil-Malta Independent on Sunday fejn attakka lil Bernard Grech u qal li sakemm dan jibqa' kap qed inaqqas mill-kredibilità tal-elettorat tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġimgħa l-oħra Borg ukoll ħataf l-okkażjonijiet biex jidher iżjed b'dawk madwar Delija jidulu li biex isir kap ma jridx jibqa' biss assoċjat ma' Għawdex fejn hu l-kelliem tal-Oppożizzjoni. Waqt li fuq ċerti midja bħal Lavin Malta qed jirnexxielu jitkellem fuq materji nazzjonali, oħrajn mhux jagħtuh iċ-ċans biex jiġi imbuttat bħala kap alternattiv, inkluż intervista estensiva fil-Gazzetta llum nhar il-Ħadd li għadda li wkoll spiċċat iffokata kompletament fuq Għawdex. Sattant Borg qed isib l-appoġġ tal-Europarlamentari Peter Aġus li qed jidher sikwit miegħu fuq il-midja soċjali, kontra David Casa li qed isostni lil Simon Busuttil, tant li fit-Times dan appellalu biex jibqa' jagħmlu kburi. F'nofs dawn l-intriċċi u n-nuqqas ta' impatt li jidher qed iħalli l-istrateġista ġdid Vital Żammit, il-ftit li fadal madwar Bernard Grech ukoll qed jibdew jitilfu t-tama li dan kapaċi jvinċi fil-kariga sal-aħħar ta' din il-leġislatura.